Helen Mallija se tkun l-ewwel kummissarju għall-anzjani li se twieġeb lejn l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż jiġifieri l-Parlament. L-4 nofsinhar Helen Mallija kienet ippreżentata flimkien mal-Kunsill imwaqqaf skont il-liġi u li huwa magħmul minn 6 persuni oħra. Il-kummissarju magħżula ma ntażlitx biss għax hija mara imma li hija wkoll anzjana attivista fil-qasam tal-anzjani bi sfond trade unionistiku u determinata li toffri garanzija ta' ħarsien xieraq. Fil-fatt meta mistoqsija dwar x'inhuma l-prijoritajiet tagħha f'dan l-irwol ġdid, tkellmet dwar dawk l-anzjani li jixtiequ jibqgħu fid-dinja tax-xogħol. L-ewwel priorità nixtieq li nara li min jixtiequ jiflaħ ikompli fid-dinja tax-xogħol ikollu fejn jista' jaħdem u jaħdem mingħajr diskriminazzjoni, mingħajr preferenzi jew xi ħaġa oħra kontra tiegħu, u li min ma jiflaħx jaħdem jew xi raġuna ma jridx jaħdem nara li jkollu ħajja mill-aħjar. Hija tenniet li se tkun qed tippromovi l-protezzjoni tal-anzjani minn kwalunkwe abbuż, ħsara, trattament mhux xieraq, negliġenza u sfruttament fi kwalunkwe forma. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Justin Caruana sostniet li l-Kummissarju hija fid-dmir li tippromovi u tissalvagwardja l-interessi tal-anzjani u tinvestiga kwalunkwe allegat ksur jew dak potenzjali ta' drittijiet tal-bniedem fost l-anzjani. Justin Caruana fissret ukoll kif xogħol il-Kummissarju se jkun wieħed indipendenti u m'għandix tkun suġġett ta' direzzjoni jew il-kontroll ta' ebda persuna jew awtorità oħra. Fil-waqt li trid tippromovi id-drittijiet tal-anzjani se ikoll tipproteġihom u se tkun qed tagħmel evalwazzjoni ta' kull miżura, ta' kull liġi, ta' kull politika biex tara l-impatt tagħhom fuq l-anzjani tagħna, allura għandha x'tagħmel. Il-Kummissarju se tkun ukoll membru tal-awtorità proposta dwar l-istandards ta' djar tal-anzjani. Intant bħalissa għaddejjin l-aħħar proċessi biex l-uffiċċju tal-Kummissarju jibda ħidmitu kemm jista' jkun malajr.